Però li rajna. U għafat. U 5 suġġetti integrali li għaddew lifespan kbira. L-ewwel każ dak kelli 14 sena li tkonna tkellimna li 98 għetli. 98. Mhux hekk jiġu 14. 97 rajt fl-ewwel għajtien. 98. Kont żgħir ma niftakru. 36 dal-waqt. Għalek. Meta 98 jien naf żgur li dak il-lejl ma kelli xejn fis-sistema. Ġifi, ma stax ngħid li kont l-effett tal-alkohol. U konna erba' minn nies aħna konna l-għadira u ma kellix abtit immur disco insomma l-waves. Vera kont tajjeb. U konna erba' minn nies mhux ħansemmihom b'rispett lejhom, inti taf nofshom. U daw jistgħu jivverifikawlek. U literalment bħalma tara fil-films rajna. Mux ġewi konna fi kwiet, ġo ċimiterju, dak iż-żmien dak iċ-ċimiterju kien abbandonat, bil-qbra miftuħin. Bil-fosforu tiela. Bil-fosforu tiela. Illum il-ġurnata qed jintuża. Jintuża. Dak kien eżatt wara l-flet fejn ngħixu aħna, l-għadira. U nara mhux jirrajta proprja sieħbi raħħa, u għamilli hekk kienet sema ċara fis-sajf ġivi. U di jgħidu la flying saucer, ma x'tista' ngħid li diska tidher li qiegħda f'distanza l-bot nieżla bil-mod mill-Knisja tal-Mellieħa, minn fuq il-Knisja tal-Mellieħa u baqgħet sejra fuq l-għadira u daret fuq l-aħrax u tatna ċans narawha sew kieku għandna kieku dak iż-żmien kelli l-mobile tat-teknoloġija tal-lum kienet tittieħed ċans niżżumjagħha u m'hemmx inkwiet. Imxiet kif waslet qisu fuq il-ħofra tal-aħrax sparatura laqas ħallit jisu sparatur dik il-linja ta' warajni da' sparatur minn hemm għal fuq il-Knisja tal-Mellieħa. Xell imma da jisu flash. Flash, eżatt. Bħal speċi dak il-ħin is-sound u hekk il-ħsejjes. Xejn. Issa jien meta esperjenzajt ta' 2009 kon viċin. Is-sound xejn sekk bħal meta tkun ġo kamra u jibdew safru id-dnejk hekk dik il-ħaġa xejn. Tax kien hemm forsi li ma semmejtlekx minn ix-ċert niftakar dak il-lejl jiena kont qed ninteressa ruħi fil-crickets bħas-soltu xejn ġdid. U niftakar li kien hemm ħafna ħsejjes tal-crickets dakinhar. U meta rajna din ħaġa, issa jista' jkun immaġinazzjoni mentali ħalli ngħid li hu. Waqaf kollox. Mela issa nsemmalek l-awdjo oriġinali li għandi jiena tal-UFO li ħatraħa ġdid. Sawa? U tisma' la safar kollha jippanikjaw. Filli qegħdin kwieti, filli qabdu jgħajtu, jwersqu. Dik tagħmel iktar sens ħanejlek għala. La safar tal-bejt, il-kaċċaturi jużawhom biex jikxfu ngħidu la safar l-oħra li l-kaċċaturi jixtiequ jisparaw fuqhom. Mela inti jekk ikollok kolonja safar tal-bejt u dieħla gamiema, iħeġġu la safar tal-bejt jgħixu f'dawk is-siġar tal-ewkaliptus biex jikxfu il-gamiema ġejja x'jibdew jaħsbuha seqerja hekk. U la safar ħafna drabi huma alarm ta' x'inhu ġej. Ġej il-maltemp tagħhom hop dabru rashom tgħid imma x'qed jaraw għax ikunu ħasbulu minn qabel. Terremoti. Ġifieri, u di tagħmel sens li qed tgħid inti. Li hemm xi ħaġa mhux identifikata. U ma tfajtux xogħol l-awdjo dak il-ħin dabilli b'hemm bis-serje tagħmel. Qed insemmu hekk tajjeb li nagħmlu abstract tax-xarna f'ħajjitna. U korġini jekk għax il-timeline tiegħi taf kemm qiegħed ħażin. Però dik naħseb kienet l-ewwel encounter tiegħi. U mbagħad meta kbirna u bdejna mmorru l-busket għal biex naqdu l-baħrijiet. Jeffrey kien miegħi, kelli ħbib tiegħi wkoll miegħi. Għalija kienet xejta barra minn hawn, però meta konna nieħdu ritratti fid-dlam, tara daw il-xejdulhom. Orbs, duru hekk xaġa bajda. Spiegajtlek isa shape ta' sperma ġgantaħa. B'dik il-boċċa u b'dak id-demp fenomenali u twirling nieżla. Umma ġifieri mhux effett tal-lens impossibbli. Ma naħsibx. Għax kieku tirrepeti ruħha. Le, nista' ngħidlek żgur din mhix fenomenu li saba l-reżibta jien, għax tkellimna ħafna nies, isemmuha ħafna. Semmuhom ħafna l-orbs fil-busket. U l-busket. U bħala daqs kemm tpoġġihom int bħala. X'ismu ir-ritratt ta' qaraq bejk. Imma naħseb għandi ritratt li jinqiegħed ġew fih bħala comparison. Il-boċċa li tiġi ir-ras tal-isperma biex niftehmu għax ma stax qabel ma xejn iktar. Il-kobor ta' għajnejja. Il-kobor ta' għajnejja. U mbagħad id-demp forsi fih dak il-piet. Inti ma tara xejn. With the naked eye.
Widnek id-dar ma tara xej. Meta tiħu ritratt. Meta tieħu ritratt. Bu vera nabdejna naqbdu, ma xaħna bdejna niprofaw neħdu ritratti tal-baħrijiet. Li. Oqbadniju. Mela, oħra kienet Santorini. Santorini kont lajt biex nagħmel xi studju fuq il-Graham Schultz hemmhekk, ġifieri, u Waqt il-ħanimu. Waqt il-ħanimu, insejt il-ħanimu. L-eks mara paċenzjuża ħafna. Qed tinduna li t-target tiegħek kien għal Graham Schultz. Mela mara mort hemmhekk imbagħad Menorca. Anyway, ma niżvijawx. Mela, waqt dal-fenomenu, rajna xi ħaġa flajru kienet matul il-ġurnata di ukoll. L-ewwel nett indunajna li fl-ilma bdew jiffurmaw ishom fil-baħar ishom ċiki, isa ħadd iġi tromba taħt l-ilma, imma m'hemmx tromba, isu il-mewġ miflok baqa' għaddej dritt beda jiftaħ hekk. Assja? Ejja. U mbagħad kien mill-bogħod bdejna naraw ishom ġiex objects separati, u mbagħad ishom bdew meta tara daw il-lampi taż-żejt xejdu Lava lamp mawx għalik. U bdew jitlu dal-ġiex objects hekk bdew jiena nikkalkula li mill-bogħod li bdejt narahom kull ċirku kien fih easy 3 solari. Le. 3 solari kobor. Qed tarahom 20 mil il-barra. La. U da qed imissu flimkien kif ħajinqalgħu isek isu hemm dik iż-żejt u jarġa'. U fejn mixin huma l-ilma, il-mewġ, jieqaf u jiftaħ. Isu jieħu dik in-naqqa konkejf. Assja. U damet ġejja di, isu qed japproċċa lilna hekk. U mbagħad f'daqqa waħda ingħaqdu daw, ġew ishom kważi ċirku sħiħ imma sfumat, u bdiet tiela fuq sakemm ma bqajniex narawha. Bil-mod. Ejja, bil-mod. U matul il-ġurnata. L-iktar waħda kienet ċara, ġieli qed nitkellmu fl-2009. L-iktar waħda ċara, u l-Greċja fuq island jisimha Santorini. L-iktar waħda ċara li għandna ritratti tagħha, Ġeffri fiċċhom ħalli jkollu xuri. Qegħdin jienu Ġeffri qed nistudjaw tgħidli xiex? Bażikament. Tal-Fallerja. Jaħseb tal-Fallerja kienet. Dik il-ħanfusa li qedlek tal-bajjiet. Dak bażikament għamilna 3 ġimgħat niġru minn gżira l-oħra Sqallija. Hotel. Noqdu barra dejjem, tista' tgħid. Deċidejna noqdu fuq il-bajja l-prinċipali ta' Stromboli. Volcanic? Sabiħa kienet għax. Kif tqum jixwik ix-xemx ta' bad? Bil-lejl kienet sabiħa għax hemmhekk m'hemmx dwar palmal, tara l-istilel. Sabiħa kienet ħafna. Però fil-għodu mbagħad jien nħobb nqum kmieni iktar minn nar, għax nħobb nisploġi mort nara waħed imbagħad ġejt idejh biex inqajmu. U mbagħad kif ra jien ma ndunajtx mal-ewwel. By the way, jena bħala Vista. Vista għandu ħafna ħjar. Xina għasur nitċumbaħ mez għallija xinu. Kien nofsuriqet u għalli xet naremmek, xet tar inti. U ma stajx nara, bat għalli ġib il-kamera u bdejna zoomja ħafna u ver tidersew bġara, bat bdejt bil-mot ninduna. Figure of 8 tiflowtja fuq il-wiċ l-mar kem nasib kienet għodja mek imma ħadra sfumata, ħadra? ħadra bluna dak blu skur ħadra ek dak it-tip. U tidher figure of 8 ekstra mbaw tiflowtja. U kem damet? Damet, ġifiri. Li nistanit tgħid li xkobor nikkalkulaħħa jien jadi. Tant kienet il-bot u tidher kbira. Dik kienet bot li Ġeffri bajneħ ma biex jaraħa, biz-zoom raħħa, jirrajta with the naked eye. Assja. Pero meta nikkalkula dak l-oġġett daqshekk il-bot, again, kien hemm 15 km l-barra, roughly, u dieħla l-ġewwa. U ma mbagħad vera l-ewwel kienet ma ġemp il-baħar, u mbagħad talat u damet fl-istess żona. Ġifieri qed nitkellmu 45 angle, qiegħed fuq il-bajja u qed narħa. Figure of 8 mhux bħal ta' Santorini tinqalgħu l-erf, di a special figure of 8 ċara. Isu aeroplan ħażiża. Ġeffri ġibhom dawn. Ejwa. U
Nibatomlu, fakkarni nibatomlu, taxa, anka nixtiqna ġenaru. Minn dak il-kobor nikkalkula li dil-figure of 8 jekk taqbad jott ta' 80 piet. Ostja. It-tellaw fuq u minn flok iż-żommok ta' ilbu hekk. Dak il-kobor. Qiegħed żbaljat fid-daqs ma' 100%. Però id-daqs għarrabik naħseb. Però jiena nqabbel fuq l-għasafar. Għasfur lider millimetru u għad-daqs ta' kuċċarda biex jifmu n-nies daqs sajkla. Qed nitkellmu 70 cm wingspan. Mbagħad tkun tista' Meta jkun daqs millimetru jiġifieri qiegħed minn tal-inqas 6 km il-bot minnek. U jiena mill-qatfa, mis-silwet, mill-qada kif inwon u kif ħieġu l-barra ngħidlek hekk mhuwiex tajja tal-priża, tajja tal-ilma. Ġek, qed tifhem. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.